Sister Teresa, insellimlek u nilqek għal programm ieħor sejjaħtilkom ħbib il-paċi miegħek. Nibdew billi nsejħu it-Trinità qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija, illum il-programm u rrekordjat mhux live. Mela illum m'hemmx telefonati u ma nibatux laqas SMS jekk Alla jrid. Il-ġimgħa d-dieħla nkunu magħkom bħas-soltu ta' kemm jien u kemm Romina. Ejjew issa ninġabru biex ngħidu talba lill-Ispirtu Santu qabel nibdew il-lezzjo divina tagħna tal-lum. Ejja, Spiritu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek l-istess kif narejt il-50 int konti mlejt lill-ewwel insara. Enni nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija, mill-pjanijiet u l-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi u għall-oħrajn għax bekk biss inkun nista' nil-aħjar il-kelma li sa tatini. Dawwalli moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija u kebbis li qalbi biex inwettqu f'ħajti u f'dik taħuti dan għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Eżis semmija, Ġesu, il-maħbub tagħna għal darb'oħra jinsab preżenti fostna u jixtieq jinsisti miegħi u miegħek illum biex ħarsitna nżommu fuqu bil-perseveranza, niskopru bistaġib li huwa hu li qed iħares bl-imħabba lejn kull wieħed u waħda minna. Ejjew nitħeġġu u nimxu fil-fidi bil-perseveranza. U bħarsitna dejjem fuq dan Ġesu tagħna li hu dejjem qribna. Ekkon dejjem issibu meta kien fostna qalb il-folla, hekk se nerġgħu insibuh illum. Ġesu qatt ma kellu l-gwardju madwaru biex ma jħallux lin-nies tersaq lejh u tmissu. Le, baqa' dejjem hemmhekk u n-nies kienet tros madwaru u kull darba li Ġesu kien joħroġ, in-nies kienet tiżdied, il-folla dejjem tikber. L-ispeċjalisti tal-istatistika forsi kienu jgħidu li l-popolarità tar-Rabbi kienet qed tonqos. Imma mhux il-popolarità kien ifittex, imma xi ħaġa oħra. Kien ifittex il-bżonn li kellhom in-nies u n-nies kienet tfittex lilu. Ġesu qed ifittxek illum u int trid tfittex lilu. In-nies kellha ħarsita fissa fuqu u hu wkoll kellu ħarstu fissa fuq in-nies, fuq il-folla. Ma x'qed ngħid. Ħarstu kienet fuq kull persuna individwali.
Għax dini il-partikolarità tal-ħarsa ta' Ġesu. Ġesu eżis semmija lin-nies ma jaromx bħala massa. Ġesu jħares lej kull individu u illum waqt din il-lezzjo divina li se nagħmlu flimkien miegħu irridu niskopru din il-partikolarità tal-ħarsa qaddisa ta' dan Ġesu iffissata fuqi u fuqek. Ġesu eżis semmija jixtieqna li nsibu post naħdeh fis-saltna tiegħu. Sejjer inħejjilkom post biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U illum sejjenna nirriflettu dwar silta verament importanti li hi il-konklużjoni tad-diskors ta' Kristu tagħna fuq l-aħħar ta' żminijiet f'xena ta' kobor u majestà. Dan Ġesu maħbub tagħna huwa mxebbaħ ma' sultan raj li jagħmel ħaq mit-tajbin u mill-ħżina. Waqt li l-ħżiena jieħdu il-kundanna tagħhom fin-nar ta' dejjem, se tgħidilna s-silta tal-Vanġelu li se nirriflettu fuq llum li hu se jdaħħal lis-sudditi fidili tiegħu fis-saltna ta' missieru. Kelma waħda se jkellimna fuq il-ġudizzju finali. Din il-kelma forsi tbeżżana imma le m'għandna qatt nibżgħu pjuttost għandu d-diskors ta' Ġesu illum iqanqalna biex ngħixu aħjar il-preżent. Alla bil-ħniena u s-sabar tiegħu joffrinna dan iż-żmien eżis semmija biex fih nitalmu ta' kuljum kif narfuh fil-foqra u fiċ-ċkejknin. Inħabirku għat-tajjeb u nisru fit-talb u fl-imħabba. Ħalli fit-tmiem l-eżistenza tal-istorja tagħna fuq din l-art u jarafna bħala għaddejja tajba u fidili. Il-ġudizzju eżis semmija mhux se jkun tant fuq ħwejjeġ straordinarji ta' iżda fuq kemm wieħed ikun laqa lil Kristu f'minhu batut u fil-bżonn fil-ħajja ta' kuljum. Il-ġudizzju tagħna fil-fatt nagħmluh aħna fuqna nfusna minn kif ngħixu f'din id-dinja. Imma biex nagħmlu kuraġġ jew nisimgħu din l-istorja ħelwa li se turina kif wieħed jista' jkun ta' għajnuna għall-oħrajn. Mela kien hemm raġel Irlandiż jismu Jim, darba ħolom li miet dan u sapruħu quddiem bib il-ġenna jistenna ma' tnejn oħra kien beżan għax ħaseb li Pietru ser jibgħatu x'imkien ieħor flok fil-ġenna. Resaq l-ewwel raġel u meta Pietru staqsih x'għamel tajjeb fajtu dan wieġbu: jien għal 40 sena ħdimt bħala missjonarju fl-Afrika
Tajjeb ħafna qallu Pietru, idħol fil-ferħ ta' dejjem. Sa it-tieni raġel, ja dan ukoll kellu l-istorja tiegħu u qal, jien għal 40 sena ħdimt fil-minjeri biex nara li l-familja tiegħi tgħix deċenti u ma tkun nieqsa minn xejn. Pietru qallu, batejt ħabib, idħol fil-ferħ ta' dejjem. Issa kien imiss lil Jim u dan la kien missjonarju u anqas ħadem f'minjeri. Xogħlu dan kien buffu f'ċirku. Meta Pietru saqsih, ħabib, xi tgħidli fuqek innifsek? X'għamilt qabel sejjaħnielek? Beżanu jtemtem Jim wieġeb, jien m'għamilt xejn speċjali, jien kont biżbufja btiet id-daħ. Il-Marell, qallu Pietru, idħol ħabib u imxi l-fuq ned Jim, għax min ħadem biex jagħmel il-proxmu ferħan ħaqqu wkoll il-premju tiegħu. Jgħidu li wara din il-ħolma Jim kien jagħmel kemm jiflaħ biex iddaħħaq lin-nies b'entużjażmu ta' żagħżugħ, avolja kien mimli bleta. Kien ferħan li meta tferraħ lil ħaddieħor qed tagħmel ukoll qatt ta' karità kbira. U din hija l-ħajja li jien u int irridu ngħixu sakemm il-Mulej Ġesu jogħġbu jsejħilna għal għandu. Nagħmlu ħilitna biex ngħixu kif jixtieqna hu. Ngħinu u nferħu lil ħaddieħor. Jew nisimgħu is-silta mill-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 25, versi 31 sa 46. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu illum attenti eżis semmija għax qed jgħidu lilna. Ejjew nisimgħu lilu stess, nisimgħu lil Ġesu jirrakkuntalna. Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. Qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħal marraj jifret in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xilluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu, ejjew, imberkin minn missieri. Ħudu b'wirth tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad jieġbu l-ġusti, Mulej, jgħiduli, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik, meta rajnik barran u lqajnik jew eru li bisnik, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan iġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk, morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli sħabu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix,
Kont teru ma libistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh mulej jgħidulu. Meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew eri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek. Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom. Tassew ngħidilkom dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-dbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Eżis semmija, xi ħsibijiet u x'emozzjoni iqan għalfina l-ħsieb li l-mulej Ġesu qatt jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nistgħu ngħixu b'ċerta apatija u indifferenza lejn il-kelma ta' Kristu llum u lejn il-bżonnijiet ta' ħutna. Il-ħsieb ta' jum il-ħaq għandu biss inissel fina biża' jew għandu wkoll jimlina b'kuraġġ kbir. U se naraw għaliex. X'titlob minna s-saltna ta' Kristu issa biex fl-aħħar jum huwa wkoll jista' jiddaħħalna fis-saltna ta' missieru. Taqsejna żissemmija x'titlob minna is-saltna ta' Kristu. Ejjew nirriflettu ftit fl-imkien ma' Ġesu li jinsab preżenti magħna u nindunaw ġveru li jienu int nafu x'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin. Imma hemm problema fina, problema li ma nafux kultant nażlu bejn dak li hu kattiv u bejn dak li jkun ħanin. Jien naf meta qed inkun kattiva, meta qed nagħmel xi ħaġa li l-mulej ma toġbux, u nafu wkoll meta nkun ħanina. Il-problema tagħna nerġa' ngħid hi li kultant m'għandniex is-saħħa nażlu t-tajjeb. Dan hu misteru kbir. Għax kull bniedem iġor f'qalbu eżis semmija ġerħa kbira ġejja minn nuqqas ta' mħabba. Min fejn ġiet din il-ġerħa? Kif ritnija? Ġara li malli l-bniedem dineb f'qalbu infetħet ferita. Tnissel id-dubju jekk Alla kienx miegħu jew kontrih, kienx missieru jew le, kienx iħobbu jew le. Kien se jipprovdilu jew inkella se jkun rival għadu tiegħu li qed jistenna il-waqt biex ipattijielu. Min jaf kemm il-darba waqt xi funeral kellna nitqabdu ma' dawn il-mistoqsijiet. Fejn il-imħabba vera ta' Alla jekk kull bniedem imut? Però eżis semmija nafu li Kristu li qiegħed fostna llum u nnifsu daħal f'din il-problema tagħna. Tiftakru meta anki ju beka man-nies li kienu mbeżza madwar il-qabar ta' Lażru. Il-mewt beżza lill-bniedem u twebbislu qalbu u ġieli tagħmlu egoista għax jaħseb fih innifsu l-ewwel. Din in-natura mwerwra irċevejnija jien u int ukoll. Sibna ruħna imdaħlin f'din it-traċedja tal-bniedem f'dan il-jasar. Il-fatt San Pawl jgħid, imsejken bniedem li jien, min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt.
Imma jienu intu kull nisrani u issa meħlus għax il-ferita ta' qalbu tfejqet, tnixfet u tinxef sew fil-qis li ju jemmen li Kristu miet għalih biex jirċivi natura ġdida. Din in-natura ġdida ta' tagħmel lin-nisrani jinsa lilu nnifsu u jingħata għall-ieħor kif għamel Kristu il-maħbub tagħna għalik u għalija. Kristu eżis semmija kien l-uniku li daħal fil-mewt min jeddu għaxara fli ek biss seta' jneħħi in-niggiża tagħha. Il-mewt qabdet mal-imħabba u skopriet li l-ikbaradu tagħha mhux il-vjolenza, mhux il-kuraġġ, imma l-imħabba. L-imħabba jiladu li teqret il-mewt. L-imħabba i s-sit ta' kollox, i Kristu. Iva, Kristu daħħalna f'din it-tama tar-rebħa fuq il-mewt. Però min għadu bil-ferita f'qalbu ma jistaqat jingħata għall-ieħor. Tajbin kemm huma tajbin l-intenzjonijiet tiegħu. U għalhekk jekk fil-qari li smajna llum urina li l-Kristu jistaqsina f'jum il-ġudizzju x'għamilna u x'mamilniex ma' għajrna, il-verità il-mistoqsija li fuqha se nkunu ġudikati jien u int hi aktar profonda minn hekk. Għax wara l-emejjel tal-ħnina Ġesu tagħna eżis semmija se jistaqsina din il-mistoqsija. Int emmint li jiena mitt għalik, emmint tassew li l-qawmin tiegħi ifisser il-qawmin tiegħek li jinsetejx għal dejjem. U dan ukoll se jkun il-ġudizzju tagħna. Għax jekk tassew minna fl-iben ta' Alla ma jistax ikun li ma nitimawx lil minu bil-ġuħu minu. Ma nistawx ma nisqux lil minu bil-għaġġ, lanqas ma jista' jkun li ma nilqawx lil barrani, ma jistax ikun li ma nlibsux lil minu weri u minu. Ma jistax ikun li ma nżurux lil wieħed marit biex namlulu kuraġġ u minu. U ma jistax ikun eżis semmija li ma nżurux wieħed ħabsi għamel x'għamel. U dan kollu iridu namluh anki mal-għadu tagħna, anki mal-għadu tagħna. Dawn huma ħwejjeġ naturali ta' għall-bniedem li hu ġdid fi Kristu. Ejjew eżis semmija nimxu wara dan Kristu u nintlew b'dan it-talim sabiħ li qed jallimna, jitolbuh biex jimlilna l-qalbna b'ħamrija għammiela ħalli din il-kelma tal-lum tinżel f'qalbna u nħalluha tagħmel il-frott meħtieġ. Nifqu ftit eżis semmija għal pawsa mużikali verament sabiħa li se tkompli tħeġġiġna nixxenqu ħalli immorru meta jkun il-waqt fejn jinsab it-teżor tagħna. Pajjiżna mhux hawn imma l-ġenna. Hawn mexxin nitbandlu nistħajjilni ġodajsa bitluħ u nżul, imma nafu ċerti li għad naslu fil-port fejn niltaqgħu mal-mulej bidejh miftuħa beraħ biex iħaddanna miegħu. Nisimgħu is-silta li ġġib l-isem The world is not my home. Oh
inkomplu eżis semmija namlu ftit riflessjoni oħra fuq din il-lekso divina ferm ta' importanza li qed nagħmlu llum. Ekku, rajna f'din is-silta is-solennità ta' Kristu Sultan tal-Univers. Ir-regalità tiegħu waħda ta' gwida, dejjem hekk kienet. Gwida u servizz u hija wkoll regalità li fl-aħħar ta' żminijiet issib il-milja tagħha fil-ġudizzju. Dan il-mulej Ġesu tagħna li għandna fostna imxebbaħ maraj u mħallef li qed jurina l-kriterji li bihom aħna nieħdu sem mis-saltna talla. Hawnhekk jinsabu l-kriterji iva, smajna l-paġna tal-Evanġelu li qed nirriflettu fuq llum tiftaħ b'viżjoni grandjuża. Ġesu idur fuq id-dixxipli tiegħu u jgħid qed idur fuqna bħalissa. Meta bin il-bniedem jiġi fil-glorja bl-anġli kollha miegħu, joqgħod fuq it-tron tal-glorja tiegħu. Dini l-introduzzjoni solenni tar-rakkont tal-ġudizzju universali. Wara li dan Kristu l-maħbub tagħna għex ħajja ta' umiltà u faqar fuq din l-art. Issa qed jippreżenta ruħu fil-glorja divina li jitiegħu imdawwar marel bil-qtajja tal-anġli. L-umanità kollha se tkun miġbura qudiemu u juża l-awtorità setana tiegħu billi jażel lil dawn mill-oħrajn kif ir-raj jifret in-naċ mill-mos. Smajna li l-dawk li jkunu fuq il-lemin jgħidilhom ejjew imberkin minn missieri. Ħudu b'wirt is-saltna mħejjija likom sa mill-ħolqien tad-dinja għax kelli l-ġuħ u tmajtuni se jgħidilna. Kelli l-ħaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, eri li bissuni marit u ġejtu tarawni. Il-ħabs u ġejtu iżżuruni. Kif smajna, il-ġusti jibqgħu mistaġba, għax ma jiftakrux li qatt iltaqgħu ma' Ġesu propju ma' Ġesu. U anqas li jenuh b'dak il-mod. Iżda u jiddikjara, isimgħu id-dikjarazzjoni tiegħu. Dak kollu li għamiltu ma' l-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Il-kelma eżis semmija qatt ma tieqaf timpressjonana għax turina salima punt tasal l-imħabba talla. Tal-punt li hu jitwaħħad magħna. Iżda mhux meta nkunu f'postna jagħmlu dan, meta nkunu f'saħħitna u ħenjin, le, imma jagħmlu jitwaħħad magħna meta ninsabu fil-bżonn.
U b'dan il-mod mistur dan Ġesu il-maħbub tagħna inewlilna idu bħal tal-lab. Hekk Ġesu juri ċar il-kriterju tal-ġudizzju tiegħu, jiġifieri l-imħabba konkreta lejn il-proxmu li jinsab f'diffikultà. U b'hekk tidher ċara is-seta tal-imħabba, ir-regalità ta' Alla, solidali ma' min qiegħed ibati biex kullumkien iqanqal atteġġjamenti u opri taħnina. Eżis semmija. Il-parabola tal-ġudizzju tkompli tippreżentalna lir-re maħbub tagħna li jbiegħat minnu issa lil dawk li matul ħajjithom qatt ma ħabblu rashom mill-ħtiġijiet ta' ħuthom. Dan il-każ ukoll dawn jibqgħu mibluwajn u jistaqsu mulej meta rajnik bil-ġuħ jew bilaċ jew barrani, jew eri jew marit fil-ħabs u ma qdejnikx meta. Dawn qishom iridu jfissru u jgħidu kieku rajnik żgur li konna ngħinuk lilek Ġesu. Iżda r-re maħbub tagħna jwieġeb. Dak kollu li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar ma miltuħx miegħi. Eżis semmija. Fit-tmiem ħajjitna aħna se nkunu ġġudikati fuq l-imħabba. Jiġifieri fuq l-impenn imma impenn konkret tagħna li nħobbu u nservu lil dan Ġesu tagħna ħutna żgħar u fil-bżonn. Dak it-tallab, dak li jinsab fil-bżonn u joħroġ idu, dak huwa Ġesu. Dak il-marit li jmissni nżur huwa Ġesu. Dak il-ħabsi, eżis semmija, huwa Ġesu. Dak il-bniedem bil-ġuħ
huwa wkoll Ġesu. Kemm naħsbu f'dan eżis semmija? Kemm għandna bżonn nieqfu ftit u nagħmlu il-meditazzjoni tagħna u naraw kemm qed noħorġu jdejna kif ħariġa Ġesu magħna u ngħinu lil minu il-bżonn. Ridux eżis semmija, issa stess hekk nifqu minuta, nirriflettu ftit u kull wieħed u waħda minna tara l-imħabba Alla lejn l-oħrajn f'liema punt tinsab. Kif qed naraw eżis semmija fil-kelma ta' Alla fuq is-silta tal-ġudizzju finali, insibu mfissra t-tieni miġġa tal-mulej meta huwa jiġġudika il-bnedmin kollha ħajjin u mejtin. Ix-bija li uża l-Evanġelista idik tara jedna li jifret in-naċ mill-mos. Fuq il-lemin hemm dawk li jgħixu skont ir-rieda ta' fuq ix-xelluk imorru dawk li menux lil proxmu. Dan jurina eżis semmija li l-unika karta tal-eżami li jiena u int irridu nimpenjaw u nistudjaw fil-profond hija dik li tkellimna dwar l-imħabba lejn l-oħrajn. M'hemmx fejn iddur. Jien naf li se niġi ġġudikata minn Alla fuq il-karità, fuq kif inkun ħabbejtu f'ħuti, speċjalment dawk l-aktar dajfa u fil-bżonn. Dan jien u int irridu żgur inżommu dejjem f'moħħna li aħna ġejna ġustifikati mifdija bil-grazzja b'għad ta' mħabba gradwita ta' Alla li dejjem jimxi qabilna. Weħidna ma nistgħu nagħmlu xejn. Il-fidi qabel xejn don li aħna rċevejna. Imma biex tagħmel il-frott, il-grazzja ta' Alla għandha bżonn dejjem isimgħuha tajjeb li aħna nkunu miftuħa għalih. Irridu nagħtu it-tweġiba ħielsa u konkreta tagħna. Kristu iġibinna l-ħnina ta' Alla lis-salva. Minna u mitlub li nafdaw fih li nikkorrispondu mad-don ta' mħabtu b'ħajja tajba. Kif trid tkun din il-ħajja tajba? Tkun mamula min emejjel imqanqla mill-fidi u mill-imħabba.
Is-silta tal-Vanġelu li qed nirriflettu fuqha għaltinna li meta jintemmu żminijiet, Ġesu jiġi biex jiġġudika lin-nazzjonijiet kollha. Imma nagħmlu attenzjoni eżis semmija, għax waqt li aħna hawn Ġesu tagħna jiġi għandna kuljum. Kuljum jiġi għandi u għandek u jiġi b'ħafna modi differenti u jitlobna bil-ħniena biex nilqgħu f'dawk li jeħtiġuna. Nilqgħu eżis semmija, jitolbu lill-Verġni Marija tenna niltaqgħu miegħu u nilqgħu fil-kelma tiegħu, fl-Ewkaristija mod speċjali fejn jiġi ħaj ġo fina, fejn insibuh magħluq għalik u għalija fit-tabernaklu u fl-istess waqt nilqgħu f'ħutna li jibatu l-ġuħ, il-mard, l-oppressjoni, l-inġustizzja. Jalla, lubna jilqgħu fil-lum ta' ħajjitna, fil-preżent ta' ħajjitna, ħalli nkunu milquajn minnu fl-eternità tas-saltna tiegħu ta' dawl u ta' paċi. Induru lejn il-mulej jekk hu eżis semmija u ngħidulu. Kemm nixtieq mulej li tqegħdni fuq il-lemin tiegħek. Alla ħares insib ruħi fuq ix-xelluk fit-tmiem ħajti għax nispiċċa imkeċċija minn quddiemek mixħuta fit-tbatija ta' dejjem. Nixtieq nispiċċa fuq il-lemin tiegħek mulej imqari msalba ma ġembek basta l-missier iberikni, basta ddaħħalni fis-saltna, basta tatini il-ħajja ta' dejjem. Kemm nixtieq ngħaddi minn dan l-eżami, mulej, tortija jekk le, il-karta tajtili bil-qudiem mhix impossibbli. Tridni nara lilek fl-iżgħar fost kutek, natik servizz fihom. Inħobbok fil-persuna tagħhom. Tiegħek is-saltna ta' mħabba, mulej, sempliċi imma mhux faċli ta'. Kultant diffiċli nħobb lilek għax ma narakx. Kultant diffiċli nħobb lill-oħrajn għax narhom wisq drajthom iżejjed, m'għadhomx impressjonawni. Kabbarli, il-fidi fik mulej, għamel li għalkemm ma narakx nemmen fik fidi ħajja. Għamel li narak fi xbija f'qajra ta' ħuti midimba, fil-wiċċ imnikket tal-proxmu mbikki, fid tittallab ta' persuni fil-bżonn. Mulej, kemm nixtieq ikun jistħoqli li tqegħdni fuq il-lemin, li ddaħħaltni f'saltnatek, li tażilni man-naċ tiegħek. Mhux għax jistħoqli mulej, imma għax blajnuna tiegħek stess inkun issodisfajt il-kondizzjoni li għamiltli f'din is-silta li semmajt lillum. Raj tajjeb tiegħi, takar fija mis-saltna tiegħek u ħsiebi biex nieħu ħsieb l-oħrajn.
Ninġabru eżis semmija. Għanajdu talba ta' ringrazzjament għal dak kollu li l-mulej għamel mana tul din il-lezzjo divina. Inroddulek ħajr mulej Ġesu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta lid-dixxipli 2000 sena ilu, imma li llum ukoll tajta anki lili. Għatini l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex bimħabba inwassala lill-oħrajn. Dan nitolbulek bl-interċessjoni ta' ommok u ommi Marija li kienet l-ewwel waħda li laqata f'qalba u f'ħajjitha għall-glorja tal-Missier li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Insellem ekku u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Però qabel nagħlqu nixtieq infakrek li dan il-programm ikun imtenni is-Sibt fil-5:30 ta' filgħodu. Il-paċi miegħek.